Kien ftit inqas minn 81% it-tnaqqis fl-ammont ta' passiġġieri li għaddew mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta tul ix-xahar tal-Lulju. Rapport maħruġ mill-MIA wera illi traffiku sħiħ ta' dan ix-xahar kien ekwivalenti għall-ewwel ġimgħa biss ta' Lulju 2019. Tarik kif l-Ajruport irreġistra 152,818 il-passiġġier tul ix-xahar illi għadda. Jew tnaqqis ta' 80.9% meta ċifri ġom qabla mal-istess perjodu tas-sena preċedenti. Dan kollu sfortunatament kien konsegwenza tal-pandemija illi qed taħkem l-qbija tad-dinja b'operazzjonijiet limitati u b'titjiriet imnaqsa kawża tal-COVID-19 illi fil-qbija tal-Ewropa issarfu fi tnaqqis medju ta' 78%. L-aqwa suq illi ġie reġistrat għall-Ajruport Malti tul dan il-perjodu kien ġej mill-Italja. B'aktar minn 37,400 moviment minn u lejn dan il-pajjiż u bl-aktar ajruport popolari kien dak ta' Fontana Rossa f'Katania. Sa dan it-tant l-aktar jum impenjattiv f'dak li għandu x'jaqsam mal-movimenti ta' passiġġieri kien l-aħħar jum, jiġifieri il-31 tax-xahar.